Interessanti ħafna l-Vanġelu tal-lum għax Ġesu qiegħed fit-Tempju ta' Ġerusalem u fit-Tempju ta' Ġerusalem suppost qiegħed jitkellem ma' nies li jafu minnu Alla jemnu f'Alla u jitolbuh. Però l-mod kif ikellimhom dak li għadna kif smajna Ġesu jurihom li ma jafux minnu l-Missier, ma jafux minnu Alla. Interessanti ħafna din il-verità, dan il-fatt li aħna nistgħu nkunu fit-Tempju u għandna bżonn nibqgħu nkunu nafu minnu Alla għax jista' jkun ma nkunux nafuh tassew. Din ġrat kemm il-darba fil-Vanġelu, darba oħra Ġesu pereżempju jkun hemm xi ħadd fis-sinagoga, jiġifieri qiegħed jisma' l-kelma tal-Alla fis-sinagoga, imur nhar ta' Sibt fis-sinagoga, imma għandu fih xitan u Ġesu jkeċċi minnu x-xitan. Dawn huma esperjenzi fil-Vanġelu li juruna li aħna m'għandna qatt nieqfu nitalmu, niffurmaw ruħna. Dawn huma esperjenzi li lilna jalmuna li aħna qatt ma wasalna fil-mixja tagħna wara Ġesu. U dan hu l-iskop prinċipali tar-realtà tal-parroċċa. Il-kelma parroċċa ġejja minn żewġ kelmiet Griegi. Il-kelmiet huma para oikon. Para oikon. Para oikon traduzzjoni letterali tfisser kamra jew dar ħdejn id-djar l-oħra. Mhux id-dar prinċipali, imma kamra jew dar ħdejn id-djar l-oħra. U kważi kważi din il-kamra hija barranija għal bqija tad-djar l-oħra. L-ewwel darba li tissemma fil-Vanġelu il-kelma para oikon tirreferi għal dak il-barrani li jsemma fil-Vanġelu ta' San Luqa illi jiltaqgħu miegħu id-dixxipli ta' Emmaus u jgħidulu inti waħdek para oikon, inti waħdek qisu l-kamra li għal barra mill-kmamar l-oħra, b'mod figurattiv, illi ma tafx ġara f'Ġerusalem id-dixxipli ta' Emmaus. Interessanti din l-idea ta' para oikon, ta' dar ħdejn id-djar l-oħra. Dar li hija differenti mid-djar l-oħra, imma hija dar bħad djar l-oħra. Dan hu l-iskop ix-xogħol tal-parroċċa. Il-parroċċa hija dar qalb id-djar l-oħra, imma differenti mid-djar l-oħra. Ma tistax tħawwadha, ma tistax tifxilha mal-bqija tal-abitat, mal-bqija ta' djar l-oħra. Għaliex? Mhux tantax il-knissi kbira, mhux tantax fil-parroċċa jkun hemm ħafna attivitajiet, imma x'il-parroċċa għandha skop preċiż, skop prinċipali. Illi ġejb fid-dinja dak li mhux tad-dinja. Illi ġejb fi żmien dak li mhux ta' żmien. Li tirrendi preżenti tagħmel preżenti lil Ġesu. Dan hu l-irwol tal-Knisja li qegħdin fiha. Aħna qegħdin hawn biex nagħmlu esperjenza ta' Ġesu ħaj. U interessanti ħafna li Ġesu in-nies ikeċċihom mit-tempju. Insibuha kemm il-darba fir-rakkont tal-Vanġelu. Kif jagħmel is-saċerdot fl-aħħar tal-Qudiesa. Għalfejn is-saċerdot fl-aħħar tal-Qudiesa jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu. Kważi jkeċċina mill-Knisja. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ma nafux li spiċċatu jridu morru. Ara taħsbu li dik is-sentenza qiegħda mitfu hemmhekk kombinazzjoni. Kif Ġesu ikeċċi n-nies mit-tempju għax l-iskop tat-tempju huwa li nagħmlu esperjenza ta' Alla fih imbagħad noħorġu u mmorru fi djarna. Biex din l-esperjenza ta' Alla nkomplu ngħixuha fi djarna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol. Hemm fejn jgħix kull wieħed u kull waħda minnha, hekk ukoll is-saċerdot. Jibgħatna fl-aħħar tal-Qudiesa biex l-esperjenza tal-laqgħa tagħna mal-persuna ta' Ġesu li nagħmlu hawnhekk fil-Knisja issa nestenduha, inkomplu ngħixuha fi djarna, fil-familji tagħna, fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Dik l-imħabba li rċevejna, hu dan ġismi, hu dan demmi, kull hemm xi mħabbi kbar minn din. Mimlijim din l-imħabba, mimlijim din l-enerġija, mimlijim dik li ngħidula l-grazzja, il-grazzja mi xajr l-imħabba b'xejn ta' Alla, dik hija l-grazzja. Alla li jħobbna b'xejn, mimlijim din l-imħabba, allura morru fil-paċi ta' Kristu, ifisser morru għejxu din l-imħabba fil-postijiet tal-ħajja tagħkom ta' kuljum. U jiena fl-aħħar ta' din il-vista pastorali li qiegħed nagħlaq illum hawnhekk fil-parroċċja tagħkom baqalna laqa jekk Alla jrid għadha mal-arajjes u l-ġenituri tagħhom. Nixtieq verament inrod ħajr lil Alla
Għax din il-para oikon f'din il-parroċċa inħossa li tirrealizza ruħha, inħossa li titwettaq. Imma bħal kull missier ieħor, bħal kull persuna responsabbli oħra, hekk nixtieq li nkomplu nikbru f'dawn it-tliet aspetti importanti tal-parroċċa. Il-parroċċa tgħix bit-tliet affarijiet essenzjali. Il-formazzjoni jew fi kliem iktar preċiż is-smigħ tal-kelma t'Alla, illi ma tillimitax ruħha biss għal dak li nisimgħu fil-Knisja, fil-Qudiesa, imma l-gruppi ta' formazzjoni li hawn fil-parroċċa tagħkom sa miċċokon jibqgħu sejrejn saħansitra sal-età sat-terza età, sal-età tal-anzjanità. Kemm tkun xi ħaġa sabiħa li kieku il-koll, il-membri kollha ta' din il-parroċċa isibu posthom f'xi wieħed minn dawn il-gruppi li jeżistu. Kemm inkunu nistgħu ngħixu tassew iktar l-esperjenza tal-para oikon tal-barrani meta noħorġu minn hawn, mimlijejn bil-qawwa tal-Ispirtu, iffurmati bis-smigħ tal-kelma t'Alla u ngħixu din il-fidi tagħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Inrod ħajr lill-Alla, mhux biss għal l-ewwel aspett li għadna kif semmejna smigħ tal-kelma t'Alla, il-formazzjoni. Imma wkoll għall-liturġija, għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Hekk forsi huwa l-post fid-djoċesi tagħna fejn titwettaq kuljum ħafna drabi is-sakrifiċċju tal-Kalvarju, kuljum. Forsi huwa l-iktar post fejn isir il-quddies fi kliem sempliċi fid-djoċesi tagħna, fejn ħafna nies jipparteċipaw, jieħdu sehem fil-quddiesa. Kemm xi ħaġa sabiħa, kemm xi ħaġa kbira. Jalla iktar nies ikunu preżenti għal quddies mhux biss tal-ħadd imma anke ta' matul il-ġimgħa. Jalla kull quddiesa issir dejjem iktar esperjenza vera u profonda, esperjenza vera u profonda tal-laqgħa tagħna mal-persuna ta' Ġesu ħaj, Ġesu li jmut, li jbatu jmut, imma wkoll li jirxoxta biex jimlina bil-ħajja tal-qawmin tiegħu, bil-ħajja tiegħu irxoxtat. U l-aħħar kwalità li għandha l-parroċċa, il-volontarjat. Hawn ħafna volontarjat f'din il-parroċċa. Jalla dan il-volontarjat ikompli jikber u jestendi ruħu b'mod speċjali sa dawk li huma l-iktar fil-bżonn. Volontarjat li jfittex lill-fqejr, li jfittex lill-batut, li jfittex lil Ġesu. Lil Ġesu ħaj. Ġesu li huwa ħaj mhux biss fil-kelma, mhux biss fl-Ewkaristija, imma wkoll Ġesu ħaj f'dawk li għaddejjin mill-liebes tal-ħajja, mit-tbatija. U għaw irid inrod ħajr lill-Alla għal dan kollu. Il-mulejja tikom li tkomplu tikbru bħala komunità, bħala para oikon, bħala komunità biex kull fejn tkunu, kull fejn tgħixu fil-ħajja tagħkom ta' kuljum, fil-ħajja tagħna ta' kuljum, mhux biss niltaqgħu aħna mal-persuna ta' Ġesu, imma ngħinu oħrajn jiltaqgħu miegħu biex huma wkoll igawdu mill-frott li ngawdu aħna.